Il-kuntistabli tal-Pulizija Andrew Gregg kien ilu nieqes mit-taħriġ għal 7 ġimgħat. Iżda ntefa' bruħu b'ġismu biex jagħmel il-ġirja annwali tal-Pulizija b'tul ta' 5 kilometri għal sieħbu Ryan Tonna. Il-kuntistabli li tilef ħajtu traġikament ftit tal-jemilu fit-tmiem il-maratona ta' Pisa. U mhux tal-li rnexxielu jlestija mill-inħawi ta' Kennedy Grove għal baħar iċċaq, iżda Andrew rnexxielu jirbaħ ukoll l-edizzjoni tal-Pole Run li titella bris il-karus tal-Malta Community Chest Fund. Ryan Tonna ovvjament kien ħabib tiegħi għal snin twal minn ma tadħalt fil-korp tal-Pulizija. Ovvjament kien ħajkun hawnhekk ukoll u ovvjament jiena li rbaħt it-tella llum iddedikajta għalih għax wara 7 ġimgħat nieqes minħabba injury għad it-target tiegħi kien li nagħmilha u bit-saħħa tiegħu naħseb illum rbaħt ewwel. Il-Pole Run hija ġirja ta' 5 kilometri illi l-Kumitat Sportiv tal-Korp tal-Pulizija jorganizza bris il-Malta Community Chest Fund u l-Istrina. Min 115 membru tal-Korp jieħdu sehem fiha 5 snin ilu, il-parteċipazzjoni illum żdiedet għal 350 persuna. Il-kol sodisfatti li f'dawn iż-żminijiet ta' festi jingħaqdu għal ġest tant nobbli, il-parteċipanti offrew ukoll somma flus biex il-katavru ta' Ryan ikun jista' jinġib Malta għad-difna. Din hija l-5 edizzjoni, mill-ewwel edizzjoni s'issa dejjem kibret fl-attendenza, dis-sena kellna fuq minn 300 ruħ u vera kuntenti għax barra li ġbarna ovvjament għall-Istrina, ġbarna wkoll għal seħebna Ryan Tonna li ġieni sfortunatament 15 ilu u kellna ovvjament għan doppju. Il-premji tal-ġirja ta' din is-sena tqasmu l-għada tal-miliet mill-President ta' Malta George Vella li ta' ħajr lill-parteċipanti kollha. Il-kuntistabli rebbieħ spjega li fil-waqt li l-priorità ta' din l-attività hija li jinġabru fondi għall-Istrina, fl-istess ħin tfakkar l-importanza tal-attività fiżika fih dan il-korp tal-Pulizija. Mhux faċli li taħdem, jiġifieri kollok familja u ddaħħal ħin, però ovvjament irsibu. Il-priorità l-ewwel ħaġa hija li niġri, u mbagħad ovvjament jiġu affarijiet oħra. Jekk ma jkollokx hija żomm b'saħħtek mhux ġast fiżikament, imma mentalment tħossok preparat għall-ġurnata ta' xogħol. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.